Stħarriġ tal-Eurobarometru dwar l-użu ta' drogi fost il-pajjiżi kollha Ewropej wera li l-legalizzazzjoni tal-kannabis f'Malta għall-użu ta' rikreazzjoni ma waslitx għal konsum ogħla tal-ħaxixa. L-Eurobarometru wera li waqt li fl-2021 kienu 7% li wieġbu li pejpu l-kannabis, is-sena li għaddiet dan naqas għal 4% tal-popolazzjoni. Mill-istħarriġ irriżulta wkoll li minkejja l-ftuħ tal-assoċjazzjonijiet tal-kannabis, 34% wieġbu li għadhom isibuha jibsa sabiex jiksbuha f'24 siem. Madankollu dawk li wieġbu li llum saret aktar faċli li jixtruha żdied minn 26% fl-2021 għal 35% fl-2024. Ħareġ ukoll 50% tal-Maltin jaqblu l-konsumu l-beħ tal-kannabis għall-użu ta' rikreazzjoni għandu jkun regolat, waqt li 46% jridu li tkun projbita. 49% tal-Maltin fissru t-tipib tal-ħaxixa f'żoni pubbliċi bħala problema. Is-sentimenti tal-Maltin dwar il-beħ regolarizzat ta' drogi bħal eroina, kokaina u ecstasy mhumiex l-istess bħal kannabis u ma inqas minn 15% tal-Maltin li jemmnu li dawn id-drogi għandhom ikunu regolarizzati. 68% tal-Maltin qalu li drogi huma aċċessibbli b'mod faċli. 37% tal-Maltin wieġbu li t-teħid ta' droga hija problema serja, fil-waqt li 30% qisu traffikar ta' droga bħala problema serja. Fil-waqt li 22% jridu miżuri jeħrex kontra traffikanti, 8% biss jaqblu ma' miżuri jeħrex kontra dawk li jikkonsmaw id-droga. 43% jemmnu wkoll li l-iżjed mezzi effettivi biex l-awtoritajiet pubbliċi naqsu l-problemi li jirriżultaw mit-traffikar u l-użu ta' droga huma programmi ta' trattament u riabilitazzjoni għal persuni li jużawha.